and the tears come streaming down your face. When you lose something you can't replace. Charlon Borch kellu personalità li ssaħħar lil kulħadd. Dan Charlon kien ilaħħaq ma' kulħadd fil-waqt li kellu ftit ħin għalih. Dejjem kont taraħ minn ta' quddiem. Konna naraw fuq il-lifter dejjem jagħti daqqatit sew jekk għall-festa ta' St. George, għall-Winefest, għall-Springfest jew għall-ġimgħa l-kbira. Dawn kienu kliem Dunkarist fl-omelija li fiha fakkar il-memorji sinifikanti li għandu tal-karattru sempliċi ta' Charlon. Il-memorja ta' Charlon jerfa' l-vara fil-ġimgħa l-kbira. Memorja importanti għal ommu Marcel, hekk kif tul il-funeral kollu żammet manqa magħha ritratt ta' Charlon li jibes taref fih fil-ġimgħa l-kbira. Tul il-funeral għajnejn Marcel il-ħin kollu fuq dak ir-ritratt. Għajra l-meta tħares ċans lejn it-tebut, bħal donna ma tistax temmen li dak l-istess Charlon ta' ritratt issa qiegħed f'tebut. Nhar il-ġimgħa Marcel u George qaluli li m'għandhomx indiema għax dak kollu li kellna ntuh tajniewlu. Għal-kliem ta' Dunkarist, Mr. Charlon li qatt l-aħħar mumenti mibnu jipprova jsalvah xengel rasu. Charlon kien persuna attiva fil-lokalità ta' Ħal-Qormi. Xi data dan waqt il-logħba futbol tas-sibt li għadda, il-kaptin tat-tim ta' Ħal-Qormi Joseph Farrugia ippreżenta bukkett fjuri qalb is-supporters, sinjal ta' rispett lejn Charlon li kien isegwi t-tim tal-futbol tal-lokalità tiegħu. Ngħidulkom grazzi George u Marcel li tajtuna lil Charlon, rigal mill-isbaħ. Ħal-Qormi għandu biex ikun gburi. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try